żewġ żgħażagħ ta' 16-il sena li kienu miżmuma taħt arrest preventiv wara li wieġbu mhux ħatja ta' attakk vjolenti fil-Belt Valletta ingħataw il-libertà proviżorja wara li rreġistraw ammissjoni tal-ħtija. L-inċident seħħ ix-xahar li għadda fi-Triq il-Merkanti u ħalla żagħżugħ b'sieq miksura. Iż-żewġ adolescenti li jisimhom ma jistax jiġi ppubblikat b'ordni tal-qorti baqgħu sikta f'awla mimlija nies u taħt il-ħarsa attentata ta' ommijietom u l-qraba ta' kull wieħed miż-żgħażagħ li kienu fil-mira tal-attakk. Fil-qorti tal-minorenni l-Maġistrat Lara Franco staqsit li l-adolescenti kienu xċerti mill-ammissjoni u t-tnejn wieġbu fil-pożittiv. L-avukat Franco De Bono qal li l-akkużati huma żgħażagħ ta' 16-il sena u kandidati ideali għal mekkaniżmi ta' ġustizzja riformattiva. L-avukat De Bono refera għal leġiżlazzjoni li tippromuovi medjazzjoni bejn il-vittmi u l-akkużati. Il-prosekuzzjoni ma oġġezzjonatx għat-talba tad-difiża għal ħelsien mill-arrest sakemm jiġu imposti miżuri adegwati biex l-akkużati ma jirsqux lejn il-vittmi u l-qraba tagħhom.